Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għatta nofs ta' nar ta' filgħodu għal-Pinnis ta' Insielem. Alex Borg żar il-klabb tal-futbol ta' Insielem fejn tkellem ma' dawk kollha li huma involuti f'dan il-klabb hawn u seta' jsegwi l-Open Day li kienet għaddejja f'dawn il-faċilitajiet sportivi. Fil-gazin tal-futbol Alex Borg iltaqgħu wkoll ma' 20 ta' persuni li laqgħuh u anki awgurawlu għall-kariga l-ġdida tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk, il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll il-gazin tal-banda ta' Insielem fejn tkellem dwar is-settur volontarju u l-importanza tal-banet fil-lokalitajiet u saħaq li l-festi għadhom saħħithom ferm f'għawdex u hemm bżonn li l-pajjiż jappoġġja aktar il-volontarjat. Alex Borg kien malawċejn anki s-sibt fejn iltaqa' mal-attivisti tal-Partit Nazzjonalista, sindki u kunsillieri fejn spikka s-sens ta' entużjażmu u tama e kif mijiet ta' Awċin esprimew il-ferħ tagħhom għal dan il-kapitlu ġdid għall-Partit Nazzjonalista.